il-wirja hija ċelebrazzjoni iktar importanti għax tiffoka fuq Għawdex. Jekk f'Malta, fuq il-Medjuevu nafu ftit, f'Għawdex nafu inqas. Però permess dal-eżerċizzju li għamil il-kollega tagħna Tamil Kutajjar, qed nitfgħu, jinnexxinna nitfgħu dawl fuq ħwejjeġ li s'issa kien għadhom mudlama. L-arkeoloġija qed twieġeb għal ċertu mistoqsijiet li kienu ilhom bla tweġiba għal sekli sħaħ. F'din il-wirja niġbru erba temi. Jekk Għawdex hix gżira iżolata jew hix gżira konnessa mal-Mediterran u dan għamilni permezz tal-istudju tal-kummerċ. It-tieni tema hija tema tal-kumplessità soċjali jekk Għawdex minkejja li hija gżira żgħira, popolazzjoni żgħira, għandix soċjetà kultura komplessa jew le. Tielet tema riguarda l-aspett ta' Għawdex rurali. Dejjem ngħidu li lied mill-kastell u mir-Rabat ma kien hemm l-ebda raħal, l-ebda villaġġ. L-arkeoloġija turina li dan mhux bil-fors kien il-każ dejjem. L-aħħar eżempju huwa kif l-Awċin minn dejjem jużaw ir-risorsi naturali tagħhom fl-aħjar mod possibbli. Tafal Għawdex huwa iktar adattat tal-fuħar minn li dak ta' Malta. U għalhekk naraw kif minn dejjem kien hemm industrija żgħira ma' importanti ta' fuħħara ġewwa Għawdex. Din hija eżibizzjoni partikolari u ta' interess. Hija eżibizzjoni dedikata għal perjodu partikolari għal Għawdex. Għawdex dan il-perjodu kienet gżira vibranti, mimlija kummerċ, speċjalment kummerċ marittimu u kienet ukoll soċjetà komplessa, taskem kienet komplessa, is-soċjetà ġewwa Malta.